Bloqna kert. Min bollu. Bloqtit, mela jien. Kobba mħabla kif se nsib il-kapton iġbob dal-punt binti ċari biex forsi nara għaqqas ma li mill-liġi. M'hemm xejn aktar efemeru mit-teatru. Teatru jiżvinta hekk kif tippreżentah fuq il-palk. Direttur, poeta, traduttur u saħansitra pilastru fl-oqsma tal-arti, il-kultura u t-televiżjoni. Il-kpibel li jilbes Albert Marshall huma bosta. Issa ftit jafuh għall-kidba ta' xogħlijiet teatrali. Illum se nagħtu ħarsa lejn żewġ volumi ta' xogħlijiet għall-palk ta' Albert Marshall. Jiena il-karriera tiegħi jekk ma minix nikteb għat-teatru qed nikteb il-poeżija. Ir-riżultat ta' snin ta' ħidma fil-qasam teatrali f'dik li hija kitba pubblikata hija dawn iż-żewġ volumi li nidejt dan l-aħħar. Għaliex jiena t-teatru niddereġih aktar milli nikdbu. U hija dik li kienet tiġġabbi għall-membri tal-Parlament. Li taqra testi miktuba t-teatru forma ta' ktieb għalija hija kontradizzjoni. Xorta ngħid li hija importanti għaliex permezz tal-ktieb wieħed jagħmel dokumentazzjoni tax-xogħol tiegħu għat-teatru. Oħorġu l-vellaw meta jibdew jingħalqu l-bibien tas-supermarkets. U allura tajjeb li jekk aħna noħorġu l-kotba u fihom nippubblikaw dak li jkun ġie ppreżentat fuq il-palk, jew għadu ma ġiex ippreżentat fuq il-palk, inkunu mhux biss qed narkivjaw xogħol importanti fil-qasam teatrali, imma wkoll niġbru il-materjal għal referenza punt ta' tluq għal-diretturi, għal-reġisti u għal-istudenti tat-teatru li jixtiequ jużaw dak il-materjal mhux nafjim. Meta tikteb għat-teatru tkun tħalt f'univers sabiħ li ġalek tikkrea f'sens totali. Mela allura jien meta nikteb għat-teatru inkun qed noħloq espressjoni biex biha jikkomunikaw il-karattri li jiena noħloq. Meta mmur lura u naqra dak li ppubblikajt, nħoss nostalġija qawwija x'dawn il-karattri huma parti minni, ma' estensjoni tal-personalità tiegħi. U nieħu gost u nitħaq għaliex dawn il-karattri huma ta' veru għalija. Nittama li huma taddemu l-ħam ukoll għal min jaqrani. Meta jkollok soċjetà mċerċra jkollok demokrazija mċerċra u demokrazija mċerċra aħjar li jasar minnha. Il-kritiċi tax-xogħol tiegħi fil-qasam tal-poeżija u min jaf ukoll jien kif inħaddem l-espressjoni teatrali, jgħidu li jien m'għandix teatru mingħajr poeżija u m'għandix poeżija mingħajr teatru. U dan huwa punt kritiku ħafna. Meta jiena nibni ix-xbijat tiegħi teatrali għandhom ħafna mill-bixra poetika li jiena nikteb il-poeżija biha. Jekk inti ma titraduċix il-poeżija f'terminoloġija parlata, allura teatru ma jinħoloqx għaliex tiġi biċċa letteratura elevata li jista' jkun li l-udjenza ma taċċettax u allura ma jkollokx teatru li jikkomunika. It-tnedija ta' żewġ kotba li saret Milux kienet tnedija fejn ġew ħafna ħbieb u nies li ringrazzjahom minn hawn sibu l-ħin għal kapriċċi artistiċi tiegħi ngħidilhom. Inħoss li dik is-serata minħabba li attent li nażel siltiet mid-drammi li jfissru ħafna, l-udjenza li attendiet ħadet idea ċara tal-kontenut ta' żewġ volumi.
Issa la bdejna nippubblikaw it-teatru fil-Kexxun għandi almenu 4 biċċi oħra li qabel ma jgħaddi żmien tajjeb li nippubblikaw. Xogħlijiet biex li jiena nixtieq nippubblika għandi u nittama li nsib il-ħin għalihom.